Emails ġodda pubblikati fit-torċa juru li d-deputat nazzjonalista Tonio Fenek jammetti li kien joħroġ u jbabas informazzjoni bil-għajnuna ta' ħbieb li għandu fil-medja. It-torċa pubblikat kumment ta' Tonio Fenek f'Google Group magħmul minn uffiċjali pubbliċi u nies qrib ħafna tal-Partit Nazzjonalista. Il-kumment sar fil-15 ta' Ottubru li għadda. Fenek jgħid li kienu li ħareġ fil-medja storja partikolari dwar il-bejħ tal-Petroleum Division tal-Gvern, ippubblikata dakinhar stess mill-ġurnalist Ivan Camilleri tat-Times of Malta. Ir-rapport fil-faċċata tat-Times kien jgħid li l-Ene Malta biegħet il-Petroleum Division għal 83 miljun euro, aħbar li ngħatat prominenza kbira minkejja li l-Gvern kien ilu li ħabbar l-intenzjonijiet tiegħu. Bi kliemu Tonio Fenek tax jifhem li ftehim ma' ħbieb fil-medja u ppubblikaw figuri żbaljati apposta sabiex ma jikxfux il-fatt li min għaddilhom l-informazzjoni kien preżenti meta sar il-ftehim bejn l-Ene Malta u l-kumpanija Ċiniża Shanghai Electric Power. Din hija konferma li mhux minnu dak li qal Tonio Fenek riċentement li ma kellux bżonn spjuni. La Tonio Fenek ħass il-bżonn li jaħbi min għadda l-informazzjoni kien jaf li kien qed jimxi kontra kull-etika u kontra l-liġi tal-istatistika. Il-ġurnalist Ivan Camilleri huwa magħruf għal konnessjoni tiegħu ma' strateġisti nazzjonalisti. L-emails jindikaw li rapporta apposta li l-bejħ tal-Petroleum Division sar għal 83 miljun euro minflok 85 miljun. Fl-istess korrispondenza fil-Google Group, Tonio Fenek jgħid li jittama li l-Unjoni Ewropea taqbad l-istorja li ġiet imxerda fil-mezzi tax-xandir apposta. One News issibt irrapporta li membri tal-Google Group ta' Tonio Fenek xejn ma kienu jkunu sodisfatti meta joħorġu aħbarijiet pożittivi dwar Malta. F'waħda mid-diskussjonijiet saħansitra saret l-akkuża li l-Kummissjoni Ewropea kienet qed iddoqq biss id-diska tal-Gvern. L-istorja tat-Times bit-titlu Ene Malta Sells Off its Petroleum Division kienet il-bażi ta' kampanja tal-Partit Nazzjonalista intiża biex tgerrex l-investiment minn pajjiżna.